Malta hija ferm importanti għal Garnija, magħrufa wkoll bħala Yelkin Shearwater. Din is-sena timmarka kisba sabiħa favur dan l-ispeċi, inkiseb rekord fejn ġew rikoverati 9 garni mill-pubbliku. Dan wara li spiċċaw maqbudin fuq l-art fil-perjodu meta dawn il-frieħ iħallu l-bejta biex itiru għall-ewwel darba, magħruf bħala fledging period. Il-Garnija hija sfur tal-baħar protett li f'Malta tinstab 10% tal-popolazzjoni globali tagħha. Bosta drabi għasafar tal-baħar jispiċċaw diżorjentati matul l-istaġun meta jkunu se jtiru għall-ewwel darba. Tul dan il-perjodu matul il-lejl dawn l-asafar żgħar ħallu l-bejtiet tagħhom għall-ewwel darba, imma dwar qawwija mal-kosta jfixkluhom u minflok itiru l-barra fuq il-baħar uħud minnhom jispiċċaw maqbudin fuq l-art u jsibu diffikultà biex itiru lura lejn il-baħar. Il-BirdLife Malta nieda proġett fejn appella lil pubbliku sabiex jassisti frieħ li għaddu minn din id-diżorjentazzjoni. Dan il-proġett huwa wieħed mill-akbar proġetti ta' konservazzjoni li qatt saru f'Malta. Għandu lan li jreġġa' lura tnaqqis fil-popolazzjoni tal-Garnija. Minn studju li sar mill-BirdLife Malta flimkien mal-Light Pollution Awareness Group, irriżulta li t-tniġġis mid-dawl huwa l-kaġun tal-parti l-kbira tal-każi fejn frieħ tal-Garnija jispiċċaw diżorjentati. Fost inħawi fejn iseħħu biċċa kbira ta' dawn il-każi nsibu San Pawl il-Baħar, il-Qawra, iċ-Ċirkewwa, l-Armir u fil-Mellieħa. It-tim tal-proġett Life Archipelago Garnija ta' BirdLife Malta irringrazzjaw ratħajr lil kull min ensa biex jiġu salvati dawn l-asafar. Intqal ukoll li l-qofol tal-perjodu fejn il-frieħ iħallu l-bejt għall-ewwel darba spiċċa, però appellaw biex il-pubbliku jżomm għajnejh miftuħa xorta waħda għal asafar tal-baħar li jistgħu jispiċċaw maqbudin fuq l-art tul ix-xhur li ġejjin kif ikun imiss li l-frieħ taċ-ċief li jibdew iħallu l-bejtiet tagħhom biex itiru għall-ewwel darba lejn l-aħħar ta' Settembru u matul Ottubru.